Kumpaniji tal-iGaming li qegħdin joperaw f'pajjiżna saħqu li huma kuntenti bl-ekonomija u bil-mod ta' kif qed jiġu ospitati minn pajjiżna. Jippjanaw li jibqgħu f'pajjiżna u qed iħarsu lejn iktar tkabbir għall-kumpaniji tagħhom. Dan f'artiklu ippubblikat minn The Business Observer fejn spikkaw il-kumenti pożittivi ta' dawn l-operaturi. Fost dawn il-kumpaniji insibu Betsin li għal darba oħra reġgħet ċaħdet il-qlajja li ħareġ biha Simon Busuttil ftit jiem biss qabel l-elezzjoni u l-kap eżekuttiv Ulrik Benson saħaq li l-kumpanija tkompli tikber kull sena b'madwar 15% u li huma kburin li jqisu lil Malta bħala id-dar tagħhom. Huma saħqu li jekk pajjiżna jibqa' miexi fid-direzzjoni li mixi fiha huma se jżommu l-preżenza qawwija li għandhom f'pajjiżna. Joaquim Baca minn Tipico ukoll kellu kliem ta' tifħira s-settur tal-iGaming f'pajjiżna. Tipico tħaddem mal-240 persuna minn 30 pajjiż differenti u Baca saħaq li huma komdi f'Malta, jinsab ċert li s-settur tal-gaming se jibqa' jingħata importanza kbira għall-ekonomija ta' pajjiżna u li regoli effettivi li jirregolaw dan is-settur jiggarantixxu ċertezza u stabbiltà. U dan li operaturi f'dan is-settur ifittxu. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Genesis Global ukoll saħaq li wara li l-kumpanija kibret sew minn meta bdiet fl-2014, issa ir-rilokazzjoni tal-kumpanija ġewwa pajjiżna tawgurat tajjeb għal dan it-tkabbir. Dan minħabba l-fatt li pajjiżna fi kliemu sar top iGaming hotspot. Fil-fatt il-kumpanija Leo Vegas ukoll saħqet li pajjiżna fadallu ħafna x'joffri lis-settur u għalhekk l-unika intenzjoni li għandhom huwa li jibqgħu jikbru f'Malta u jibbenefikaw mill-ekonomija b'saħħitha. L-artiklu spiċċa jtenni kif is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, Silvio Xkembri, qal li fi żmien 10 snin l-industrija tal-gaming saret waħda mis-sisien tal-ekonomija f'pajjiżna. Fil-fatt fl-artiklu tiegħu fuq l-istess ħarġa huwa saħaq li pajjiżna għandu jsir is-Silicon Valley tal-gaming biex bekk iktar kumpaniji jkomplu jersqu lejn pajjiżna. Dan fl-istess waqt li saħaq li l-iktar ħaġa fundamentali biex dan iseħħ hija li din l-industrija tinżamm mingħajr kriminalità.